Selmilkom, jina Patri Martin Xkembri, Karmelitan, fil-prezent qiegħed kappillan parroċċa Flerdeli Madonna tal-Karmu. Jalla b'din il-quddisa, nkomplu nikbru falla, u b'din il-quddisa naslu iżjed biex nisimgħu il-Alla. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu milet minn Marija Verġini, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin f'din l-aħħar ġimgħa tal-liturġika u tajjeb li noqogħdu attenti ħafna l-qari, l-Apokalissi, u Ġesu jgħidilna biex noqogħdu attenti u nosservaw biex nikbru u nimxu fih. Għalhekk nagħmlu ftit taskiet u nitolbu maħfra l-Alla tan-nuqqasijiet u l-iżbalji tagħna. Ta' kemm fir-rutina tal-ħajja ġiri ninsewk mulej ħniena. Mulej ħniena. Ta' kemm il-darba xi kultant bl-egoizmu u s-supervja ninsew li inti tmexxi kollox. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ta' kemm il-darba mulej ma nurux fiduċja tagħna biżżejjed fik u ma nintelqux f'idejk. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar. Ħalli jagħmlu frott tal-emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tieba enormi tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Alla l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni rajt nieżel mis-sema anġlu bil-muftieħ tal-bir blaqieħ u katina kbira f'idu. U huwa qabad id-dragun, is-serb tal-qedem, li hu d-demonju u x-xitan, u rabtu għal 1000 sena. U għadbu fil-bir blaqieħ li mbatalaq fuqu u siġillah biex ma jqarraqx iżjed bil-ġnus sa ma jintemmu l-1000 sena. Wara dawn imbagħad ikun meħtieġ li jinħall għal ftit ta' żmien. U rajt tronijiet u fuqhom għadu bil-qiegħda xi wħud li lilhom ingħatat is-sena li jagħmlu l-ħaqq. Rajt ukoll l-erwieħ ta' dawk li kienu qatawlhom rashom minħabba fix-xhieda ta' Ġesu u l-kelma ta' Alla. U lil dawk li ma kinux inxteħħtu jagħtu qima lil bima u l-ixbija tagħha u li ma ħadux il-marka fuq ġbinhom u fuq idhom. U dawn bdew jgħixu u jisaltnu ma' Kristu għal 1000 sena. Rajt imbagħad tron kbir abjad u l-dak li hu bil-qiegħda fuqu. L-art u s-sema ħarbu minn qudiemu bla ma nstab post għalihom. U rajt il-mejtin kbar u żgħar quddiem it-tron u nfetħu l-kotba. Infetaħ ukoll ktieb ieħor dak tal-ħajja. Imbagħad il-mejtin sar ħaq minnhom fuq l-emejjel tagħhom skont ma kienu mniżla fil-kotba. Il-baħar rat lura l-mejtin li kien hemm ġo fih u hekk ukoll il-mewġ u l-qiegħ tal-art raddew lura l-mejtin li kien hemm ġo fihom. U kull wieħed minnhom sar ħaq minnu fuq l-emejjel tiegħu. Imbagħad il-mewt u post il-mejtin ġew mixħuta fil-bellija tan-nar. Din l-għadira tan-nar hija t-tieni mewt. Hekk ukoll min ma nstabx imniżżel fil-ktieb tal-ħajja kien mixħut fil-bellija tan-nar. U rajt sema ġdid u art ġdida, għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel qabu u ma kienx hemm iżjed baħar. U l-belt il-qaddisa, Ġerusalemm il-ġdida, rajta nieżla mis-sema mingħand Alla. Imħejjija bħala rusa, imżejna għall-arus tagħha. Il-kelma tal-mulej. Dini l-amara ta' Alla mal-bnedmin.
din ila mara ta' Alla mal-bnedmin. Tixxennaq u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, nanni ferħan b'ruħi u ġismi lill-Alla l-ħaj. Din ila mara ta' Alla mal-bnedmin. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-altari tiegħek. Hemm miet qiegħed iż-żgħar tagħha il-mulej tal-eżerċti, Sultan u Alla tiegħi. Din ila mara ta' Alla mal-bnedmin. Ħenjin dawk li jamru f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom, jimxu u aktar jissaħħu. Din ila mara ta' Alla mal-bnedmin. Għaw qalbkom u erfaw raskom, għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ħarsu lejn is-siġra tat-tin u lejn is-siġra l-oħra. Malli tarawhom jarmu, intom stess tintebbħu lis-sajf diġà fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li s-saltna tal-Alla hi fil-qrib. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel sa ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tal-Evanġelju nitnatfu minnu bidna. Hekk illum għalija hija ġurnata speċjali f'dan is-sens li ġejt inqaddes din il-kappella ta' Manresa. Meta kont student seminarju minori hawnhekk konna niġu darbtej fil-ġimgħa. Nisimgħu l-quddiesa, speċjali meta kien iqaddisha Monsignor Victor Grech. Hekk kullum hija hawnhekk, hekk qed niftakar b'tant saċerdoti illum żgur qegħdin il-ġenna li kienu jgħallmuna li xettlu fina il-vokazzjoni u li kemm minn ġenerazzjoni għall-oħra il-mulej jaħseb fina. Kif għalhekk ħallinna l-kelma tiegħu ħajja, ħallinna l-kelma tiegħu ħajja li għadna kemm smajna biex aħna nkunu nafu u nikbru fih għax aħna mixjin kollha biex immorru s-sema pajjiżna. U għalhekk kien sabiħ ħafna is-salm responsorjali naraw il-ħlewwa ta' Ġesu u l-apprezzament tiegħu lejn in-natura, l-asafar, il-ħuttafa, it-tempju, x-xogħol tal-bniedem, preżenza tal-Alla. U għalhekk smajna anke dik forsi l-Apokalissi meta naraw il-ħażen u t-tajjeb, il-famuża ġlieda li dejjem hemm. Però naraw ukoll li aħna li qed nisimgħu u naraw din il-quddiesa irridu nagħmlu l-biċċa xogħol tagħna. U l-biċċa xogħol tagħna għandha tkun billi jiena u intom nikbru f'Alla, infittxu l-Alla, niġru l-Alla, infittxuh warajh. Hemm storja ħelwa li toġobni ferm. Kien hemm wieħed xieħ għaddej f'bosk, hekk u f'dal-bosk jara għasfur tal-bejt daru mal-art u b'saqajh il-fuq. U dak beda jitħaq bih. U għallu, ċed tagħmel. Għallu għax smajt li ħataqa is-sema, ħad nipprova nżomma. U dak beda jitħaq bih. Għallu int dawk is-saqaj ishom toothpick, għallu ħażhom is-sema. U l-asfur wieġbu xi ħaġa li tot ħafna l-qari tal-lum. Għallu nagħmel li nista'
U din it-talima tal-Apokalissi u tal-Vanġellu tal-lum. Jekk nagħmlu kulħadd li nistgħu, Alla japprezza dak li qed nagħmlu b'sinċerità, dak li qed nagħmlu li vera rridu biex hu jinżel fostna jarġa' kif se jinżel fostna f'din il-Qudiesa, l-Ewkaristija Mazza. Però rridu nqisu żewġ affarijiet. Ma naljenawx lil nfusna u nagħmlu kollox skont l-intenzjoni tiegħu, għall-bżonnijiet tiegħu kif irid hu. U ma naħsbux biss hija liturġija jew talb, importanti dawk huma l-capital letter tas-sentenza nisranija. Hekk importanti li aħna nagħmlu anki x-xogħol tagħna u x'inhu id-doveri tagħna fil-familja. Fil-ħajja għaddi sħelu ħafna. Klub li qed jintesa' ftit San Gabriel tal-Addolorata li kien ballarin, kien immur parties, però mbagħad ta' għal-ħajja reliġjuża. Darba waqt il-ħajja reliġjuża li għandna kull kunvent irid ikollu biċċa rekreazzjoni fil-għodu fl-ofsinhar. U ġie xi ħadd qallu issa int kieku kun taf li ħatmut nofsi oħra x'tagħmel. Dak qallu dak kienu qed jilagħbu l-ping pong, table tennis. Qallu nibqa' nilab għax ti parti mix-xogħol tiegħi li nferraħ u nifirħu ma' sħabi. U din hija l-ħajja, il-ħajja mhix il-Kristu mhux biċċa minn timetable, imma Kristu huwa il-ġurnata u l-lejl kollu. Fir-regola Karmelitana għandna biċċa li tajt lejl u nar naħsbu fil-liġi tal-mulej. Aħna kellna novizz magħna. Darba qallu allura noqgħod il-kappella ġurnata kollha, s-sur Mast qallu le, qallu studja, aħdem, ilab, kull. Qallu dik hija li l-ġurnata kollha inkunu tal-mulej. U dan hu l-messaġġ tal-Apokalissi ma' speċjali biex il-ħażen ma jerbaħniex. Nkunu mal-mulej u nitolbuh jimxi magħna lejl u nar. Nitolbuh jilluminana bl-Ispirtu tiegħu, bl-Ispirtu Santu, biex aħna nkunu vera dawl bih u dawl għall-oħrajn. Għax in-nisrani ma jistax jgħix għalih waħdu, irid jgħix f'komunità u jaqder u jifhem u jħobb lil kulħadd kif jgħid San Pietru u San Pawl bla ebda uċuħ. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għax aħna uliet il-Missir, għax aħna aħwa ta' Ġesu u tempju tal-Ispirtu Santu, b'fiduċja sħiħa issa ħanresqu dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha, u speċjali għall-Qdusija tiegħu il-Papa, għall-Arċisqof, għall-isfijiet kollha u s-saċerdoti u d-diakni biex jarfu li huma tal-mulej lejl u nar u jresqu l-kulħadd lejl u nar għandu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familji kollha biex jarfu li huma knisja żgħira, knisja domestika u fiha jkabbru lilhom infushom fl-aderazzjoni lejn Alla u l-iżżar tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda jew dawk li għaddejjin minn xi ħaġa mhix tajba jew mhix sabiħa biex ma jaqtawx qalbhom. Imma llum il-ġimgħa jimxu it-tela tal-Kalvarju mal-mulej biex imbagħad jaslu għall-qawmien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-vokazzjonijiet, u speċjali hawn Malta u Għawdex, biex ikunu verament ikonna żgħażagħ qalbina li jxandru b'ħajjithom, bi kliemhom, b'emilhom li Ġesu għadu magħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nagħmlu ftit taskiet issa, nresqu it-talbiet tagħna u l-dawk li qalulna biex nitolbu għalihom. Ngħidu lilha Omm il-Knisja tieħu t-talb kollu tagħna
قدام الترون ما يستوش تعالى بالنسلمولا بالسليمة والقديسة. سليمة عليك ماريا بالجراتيا مملية الموليمياك امبيركا انت فوسط النساء ومبيرك الفروت تالجفتياك جسو. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة تالموتانا آمين. jitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li inti trid minna nikkonsagrawhom lill-ismek u għamel li nkunu nafu sewwa il-kmandamenti tiegħek ħalli bis-saħħa tagħhom u b'din l-offerta aħna noġbu l-ittiba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qadis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex hu ġi fostna biex ikompli kabbarna u s-sit tal-ħajja biex naslu għal-ħawmin tiegħu kif wasalu bil-qawmin kollha. Għalhekk mulej aħna nibnaqdu mal-ġenna u magħhom ngħidulek Qadis, Qadis, Qadis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smewiet. Qadis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Li bik mandamenti tiegħu qed niċċelebraw dan il-misteru għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem.
الدم اللي يشرت عليكم هو الهفنة من البنادمين على المغفرة الذنوبيت. عملوا دان بتفكيرة تياي. دانو مستيرو تالفيدي. انħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li neħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, l-Ewkaristija u l-ġmil tal-Karmelu, mar-raġel tagħha San Ġusepp ta' qalb safja umli, mal-profeta missier il-Karmelitani Sant'Elija, mal-apposti mal-qaddisin kollha, ma' Santa Katarina tal-Ixandra, ma' San Ġorġ Preka, mal-Beati u Venerabbli Maltin, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu u ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu Alla, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. X'miraklu danu qiegħed magħna. Ejjew nilqgħuh tajjeb fina billi nagħmlu ngħixu din it-talba tiegħu li hija l-aqwa riċetta biex insiru qaddisin u biex immorru miegħu mal-Missieru l-Ispiritu Santu fil-ġenna. Għalhekk nifhmu u ngħixu din it-talba sabiħa li tagħna u għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, ġlied, mibeda, ejra, supervja, sospetti. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu meta dħalt fiċ-ċenaklu, rajt l-apostli li kollha ħarbu barra wieħed iż-żgħir, imdewrin mal-Madonna u tajthom il-paċi. Arġati dik il-paċi lilna biex aħna nkunu nistgħu verament nkunu tiegħek għax inti s-sultan tal-paċi u nagħtu l-paċi bla wuġuħ l-oħrajn. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jisru l-arbihom għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu
intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej u Alla tiegħi. Dan huwa r-raj divin li għadu jħossibna biex ma nintilfux. Dan u l-ħaruf tal-Alla li neħidnu bit tad-dinja. Ħin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja tissa u tali ġej. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, int timlina bil-ferħ, bis-sem li tatina f'dawn il-ħwejjex ta' qdisa tiegħek. Għamel li nitolbuk li qatt ma nintilqu minnek u nibqgħu dejjem niġru warajk ħalli bik naslu għas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat talb tana, eħlesejna u jaqaf magħna. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima Orina l-inti jomna, għalhekk isma' talb tagħna u dak li għetalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju meta tad-tbatija, meta l-mulej Ġesu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-dem. Nitolbuk mulej biex tibqa' tgħinna ħalli aħna ngħidu iva kif inti għadt lill-Missier. Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li titint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima Orina l-inti jomna li kismajt talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, ħrisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju meta l-mulej Ġesu ġie marbut ma' kolonna u fraġellat. Mulej ħallina li ma nagħmlulekx disprezzi imma nħolluk bit-tajjeb tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li titint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbergenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina
għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Rina l-inti omna għalik isma it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna ħrisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju meta l-mulej Ġesu ġinkurnat bil-kuruna tax-xewk. Jalla aħna nqisuk dejjem bħala sultan tagħna u qatt ma nagħmlulek disprezz. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li titint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kimbergendi fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Rina l-inti omna għalik isma it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħrisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' stazzjon meta Sidna Ġesu Kristu ġie mowsajt mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Ejna mulejn nerfgħu s-salib tagħna warajk. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
kun dak li titint kif is-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja għal-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik isma' it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-għajnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju meta il-mulej Ġesu wara 3 sigħat tal-agonija rat ruħu l-missier għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li titint kif is-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bergendu fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirkendi fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Maria Santissima Rina l-inti omna lik isma it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek li ngħidu, għaliex aħna nturufnati u li teva, lilek li tniedu, aħna li nikbu nonfu fejdan il-witt ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħniena, urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saldnatek, ikun dak li titint kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkendi fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eter Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, it-tlopalina, imqazza Alla, it-tlopalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, it-tlopalina, Om ta' Kristu, it-tlopalina, Om il-Knisja, it-tlopalina, Om il-ħnina, it-tlopalina, Om tal-Grazzja tal-Alla, it-tlopalina, Om u xebba, it-tlopalina, Om it-tama, it-tlopalina, Om li zjed safja, it-tlopalina, Om li zjed nadifa, it-tlopalina, Om bla teba, it-tlopalina, Om li soqlok kull imħabba, it-tlopalina, Om tal-aġeb, it-tlopalina, Om tal-parir it-tajjeb, it-tlopalina, Om ta' min ħalaqna, it-tlopalina, Om ta' min salvana, it-tlopalina, Om uġmil tal-Karmelu, it-tlopalina, xebba kollok għal, it-tlopalina, xebba li soqlok kull ima, it-tlopalina, xebba li soqlok kull forija, it-tlopalina, xebba kollok seta, it-tlopalina, xebba kollok ħnina, it-tlopalina, xebba dejjem marbuta malla, it-tlopalina, xebba marsa maraġel jismu Giuseppi, it-tlopalina, mera tal-Qdusija, it-tlopalina, tron tal-erf, it-tlopalina, bidu tal-ferħ tagħna, it-tlopalina, amara tal-Ispiritu Santu, it-tlopalina, amara ta' kull grazzja, it-tlopalina, amara ta' kull tiba, it-tlopalina, tabernaklu tal-laloli, it-tlopalina, warda mistika, it-tlopalina, torri ta' David, it-tlopalina, torri ta' Lavorju, it-tlopalina, dar ta' Deb, it-tlopalina, arka tar-rab tal-ġdida, it-tlopalina, bib tas-sema, it-tlopalina, kewba ta' filgħodu, it-tlopalina, kewba tal-baħar, it-tlopalina, kewba tal-rikonċiljazzjoni, it-tlopalina, kewba tal-evangelizzazzjoni, it-tlopalina, kewba tal-purgatorju, it-tlopalina, saħħa tal-morda, it-tlopalina, kien tal-mitimbin, it-tlopalina, farax tal-imniktin, it-tlopalina, għajnuna tal-insara, it-tlopalina, sultana tas-sema u tal-art, it-tlopalina, sultana tal-anġli, it-tlopalina, sultana tal-patriarki, it-tlopalina, sultana tal-profeti, it-tlopalina, sultana tal-apostli, it-tlopalina, sultana tal-martri, it-tlopalina, sultana tal-konfessuri, it-tlopalina, sultana tal-verġni, it-tlopalina, sultana tal-qaddisin kollha, it-tlopalina, sultana ml-isla minar l-ewwel teba, it-tlopalina, sultana mtella s-sema bir-ruħu l-ġisem, it-tlopalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, it-tlopalina, sultana tal-familja, it-tlopalina, sultana tal-paċi, it-tlopalina,
ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk ħaruf mulej. Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Tlob għalina Qaddisa Marija Umm Alla. biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U li bl-interċessjoni tal-Verġni Marija Glorjuża għal dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida tagħna. Kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin ta' ruħna. Amen. Slim għaliko San Mikil, slim għaliko Prinċep qawwi. Aħna nafdaw lilek u s-saċerdoti tagħna. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, tal-arusa tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħda l-fiduċja tagħna. Minnek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi, kun missiera lina l-kol u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-fil-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Tal-ħġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek li semmi maqaddes tiegħek. Isfwer Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.